Aħna determinati li nagħtu ġejjini ta' tama għal Malta, kien dan il-messaġġ b'saħħtu li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta indirizza l-protesta nazzjonali li ġiet organizzata barra l-Parlament. Protesta bit-tema tħalluhom xibqgħu jitħansru u li kienet organizzata ftit ta' jiem biss wara li faqqa l-iskandlu tal-mara tal-Ministru Clayton Bartolo. Hemm ġgajta ħallelin arroganti li jaħsbu li jistaw jibqaw jagħmlu li jridu, imma intom edinaw biex ma tħalluhomx aktar. Dawn determinati li jibqaw jitħanżru. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li dan huwa serq minn fuq dar il-poplu kollu u l-ħaddiema li jaħdmu ġenwinament lejlu nar. Għal-futur tiegħek, għal-futur taż-żaża, għal-futur tat-tfal, għal-futur tal-anzjani, għal-futur tal-ħaddiema, għal-futur tal-professjonisti, għal-futur tal-poplu Malti u Awċi kollu. Din hija d-differenza bejn il-Labor u bejnietna. Bernard Grech qal li dan tal-mara ta' Clayton Bartolo ma kienx każ iżolat dan wara l-iskandlu tal-Gvernatur tal-Bank Ċentrali li l-Prim Ministru aċċetta li jibqa' d-dar ma jagħmel xejn u jieħu l-paga xorta waħda. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li tal-qalba qed jibqgħu jitħanżru kif kienet qaltilhom id-deputat Laburista Rozjen Kutajjar. U l-Prim Ministru ikompli jiddefendihom. Ma jiena nsaqsik, Prim Ministru, x'jafu fuqek? Kif int inżilt f'dawn il-livelli daqshekk baxxi? Kif inti maqbud li ma tistax tieħu il-passi favur il-poplu u tibqa' tiddefendi lil dawk li serquna kif għamilt fil-frodi tal-isptarijiet? Il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa fejn hu l-Ministru tal-Edukazzjoni dan wara li Bartolo rema l-kollox is-sagrifiċċji kbar illi jagħmlu żgħażagħ biex jiksbu diploma. Hawn Bernard Grech fakkar ukoll fil-cover-up tal-Ministru Clint Camilleri li ried konsulenta dwar Għawdex iżda ma darx fuq l-Awċin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li ż-żewġ ministri għandhom jirriżenjaw u s-70,000 euro għandhom jintraddu lura kollha sal-anqas euro u tenna li kulħadd kien qed jistenna li l-Prim Ministru jneħħel iż-żewġ ministri imma Roberta Bela kien dajjef quddiem dan l-iskandlu u baqa' jiddefendihom. Bernard Grech tenna li bidla biss bi gvern ġdid nazzjonalista tagħti lil pajjiżna gvern serju li jerġa' jġib in-normalità li tanti meħtieġa. Aħna flimkien nistgħu nagħtu ġejjieni ta' tama u kuraġġ għal Malta li tkun żagħżugħa mimlija enerġija u li tħares il-qudiem tama u kuraġġ l-aħwa. Flimkien nistgħu naslu. Robert Cremona, Net News.